Fil-fatt, inti għettilna li l-Dun Ġorġ tfintuħ tisħajt 6 darbiet. Dawn is-6 darbiet, il-proċess eżatt tagħhom, x'inhuwa eżattament? Mela, l-ewwel intervent kien li inneħħu il-tebut l-antik li kien tebut tal-injam minn barra u taż-żingu minn ġewwa. Nista' ngħid li ż-żingu kien kompletament immermer. Mela Dun Ġorġ sibnieh intatt u ż-żingu li kien madwaru kien immermer għal kollox. Dak iż-żingu, il-parti l-kbira taż-żingu neħħejnieh. Kien baqa' ħafna żingu li weħel mal-ħwejjeġ ta' Dun Ġorġ minn taħt biċċi chunks ta' ħadid ta' żingu mwaħħal li ma stajniex inneħħuh mal-ewwel. Allura kien neċessarju li nirreplacjaw il-tebut l-ewwel b'tebut ieħor li ma jikkawżax dekompożizzjoni. Allura għamilna tebut tal-perspex, kważi nofs pulsir xuna, ddiżinjajnieh dak il-ħin bil-kooperazzjoni tagħna u membri tal-mużew li huma kapaċissimi għal dan ix-xogħol. U għamilna dan it-tebut tal-perspex, pulit, nadif, eventwalment irreplacjajna l-imħadda li kellu taħt rasu Dun Ġorġ b'imħadda ġdida jew għall-ewwel bliżar, għall-ewwel b'xugaman abjad ġdid, għamilnielu xugaman taħtu, u kemm jista' jkun naddafna madwaru mill-affarijiet l-oħra ta' żingu, affarijiet oħra tal-injam, immermer, etc. Dak kien l-ewwel intervent. It-tieni intervent imbagħad għamilna sprejjajt il-Dun Ġorġ u l-qabar ta' madwaru bil-formaldehyde biex noqtol kwalunkwe bakterja u fungus li seta' jkun hemm madwaru. It-tieni ħaġa kien ġie espert ukoll Taljan biex jagħtina xi pariri, però sibna li ħafna mill-pariri li tagħna konna diġà qed nużawhom aħna. Il-pariri dejjem tajbin u dejjem useful u wieħed tajjeb li jikkompara l-metodi tagħna mal-metodi li kienu qed jużaw huma, però bażikament kienu qed jużaw il-metodi li kont introduċejt jien back in 1981, in 1991 fl-eżumazzjoni ta' d-Dewta ta' Biżani. U it-tielet intervent imbagħad kien li bil-mod il-mod inneħħu iż-żingu minn taħt il-ħwejjeġ ta' Dun Ġorġ. Allura f'dak il-każ poġġejna l-Dun Ġorġ fuq melamine sheeting twal kbar, ħallejna poġġejna fuq bejn żewġ timwejjed, b'6 pulsieri biss differenza bejn mejda oħra li kienet esposta għal daru u jiena u l-assistenti tiegħi nidħlu taħtu bil-mod il-mod 6 pulsieri at a time u l-melamine, 6 pulsieri at a time u natfu bil-mod il-mod b'ħafna paċenzja iż-żingu minn mal-ħwejjeġ li kellu mwaħħal miegħu. Wara li neħħejna ż-żingu kollu u aċċertajna ruħna li ma kienx baqa' żingu iżjed, mbagħad erġajna poġġejnieh fit-tebut tal-perspex u erġajna tfinnieh. Sakemm saru xogħol ta' preparazzjoni fejn jista' jitqiegħed. Xogħol ta' preparazzjoni fejn jista' jitqiegħed kif tafu tpoġġa ġo sarkofagu ġdid tal-konkos taħt il-effiġi ġdida li għamlu tiegħu tax-xema. Għaldaqstant, peress li fuq il-qabar ta' Dun Ġorġ hemm dik ix-xema kollha, għandu l-ġisem tiegħu in life size kollu tax-xema. U peress li fejqiegħed ukoll hemm l-ħajt qoli tal-injam li tal-bieb li jinfetaħ meta jridu biex jagħti għas-sala prinċipali tal-mużew, jiena ħadt in konsiderazzjoni il-heat content tax-xema u tal-injam kollu. Kieku kellhom jiġri xi inċident u jaqbad. U allura rrid nara li l-qabar ta' Dun Ġorġ jiġi ppreservat
anke jekk ikun soġġett għal temperaturi għoljin ħafna. U allura ħadd il-parametri li normalment jintużaw fl-aħjar safes li jeżistu. Li allura 800 degrees centigrade għal satej sħaħ. Jekk inti kollok tissuġġetta safe għal 800 degrees centigrade for 2 hours, il-kontenut ta' ġewwa ma jiġru xejn, dawn huma fl-aħjar safes li jistgħu. U jiena assumejt li f'satejn jekk ikun hemm nar, il-fire brigade, etc. u jaslu. Għal daqstant kelli nagħmel dawn l-assunzjonijiet. Għal daqstant bdejt naħdem fuq kompożizzjonijiet ta' irħam, insulators u rħam ieħor li setgħu jiġu magħmulin biex jgħalqu l-bieba tal-qabar il-ġdid u s-sides madwar fejn ħajkun ħerġa jitpoġġa t-tebut il-ġdid ta' San Ġorġ. U wara ħafna xogħol fl-Università ta' Malta, fil-laboratorju tal-kimika tal-Università ta' Malta, bil-permess tal-awtoritajiet tal-Università, sibt kompożizzjoni tajba li meta suġġettajta għal 800 degrees centigrade għal satejn sħaħ, it-temperatura ta' barra telet 800 obviously, temperatura ta' ġewwa telet biss 3 gradi. U għal daqstant aqqas l-ambient temperature tas-sajf jagħmel iżjed kambju minn 3 gradi. U dana jekk inti tmiss il-qabar minn ġewwa. San Ġorġ jerġa' barra hekk, barra li għamilnieh ġo tal-qabar ġo tebut tal-perspex, erġajna għamilnieh mbagħad eventwalment ġo tebut tal-ħġieġ, il-lajnjat bl-aluminium biex jiskun sod, ħġieġ xoħxon, plassekk għamiltu silika ġel fuq ġewwa li neħħejtlu l-moisture kollha minn hemm ġew, u finalment għamiltlu żewġ valvoli biex wara li ġie espost tal-pubbliku. Meta ġie espost għal dawk it-3 ijiem ta' venerazzjoni mill-pubbliku, għalaqt il-valvoli, daħħalt il-nitrogen u rreplacejt l-ossiġenu kollu minn ġol l-intern tal-ħġieġ madwar it-tebut ta' San Ġorġ. Biex bekk m'għandix oxygen laqqas hemm ġew. Kif tafu oxygen huwa jissapportja combustion. Nitrogen ma jissapportjax combustion, ma jissapportjax ħruq. Mela għandi dak an added safety guard biex ngħid hekk li l-qabar tal-ħġieġ issa laqqas dawk it-3 degrees ma jitla probabbilment peress li għandek dak l-insulation kollu jerġa' ieħor qabel ma tasal għal ġisem tiegħu. Il-fatt ukoll kien hemm l-iskan ukoll u x'hekk. Issa, dekat kienet it-tielet intervent sakemm isir dan ix-xogħol.